Mill-ħamis li ġej, 3100 student u studenta li jistudjaw f'livell postsekondarju se jibdew igawdu minn sena internet b'xejn. Dan bħala parti minn weda tal-Gvern fil-budget li għadda li qed tiġi implementata b'investiment ta' kważi €1,000,000. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ġie spjegat li dawn il-vouchers se jitqasmu b'mod elettroniku. Mill-ħamis ta' din il-ġimgħa stess, l-istudenti jistgħu jibdew isarfu l-vouchers u jużawhom sal-aħħar ta' Ġunju. L-istudenti eliġibbli f'din l-iskema huma dawk li jieħdu l-istipendju fl-iskejjel tal-Gvern, tal-Knisja, indipendenti, fil-Junior College u fl-MCAST li komplew bl-istudji postsekondarji tagħhom immedjatament wara l-5 sena tas-sekondarja, jiġifieri eżatt kif spiċċaw il-Form 5. Il-konferenza saret fil-preżenza ta' wħud mill-istudenti li se jgawdu minn din l-iskema li ma dan l-istazzjon spjegaw l-importanza ta' miżura bħal din biex ħadd ma jaqa' lura. Hemm iktar bżonn dejjem isaħħaħ l-internet u dejjem inkomplu navvanzaw biex l-istudji tagħna u nemmen li ovvjament ma jaffordjax l-internet hija miżura tajba ħafna għaliex hekk l-istudent ħajkun ugwali u kulħadd ħajkollu l-istess opportunità biex jibqa' jistudja. Din ħaddejjeb ħafna l-pożizzjoni finanzjarja tal-istudent kif ukoll il-kwalità tal-ħajja u kwalità tat-tagħlim minħabba li bħalissa hemm ħafna tagħlim online minħabba li qegħdin ġewwa pandemija u din ħadd tkun ta' importanza kbira biex it-tagħlim tagħna jkun ta' kwalità kemm possibbli. Il-Ministru Silvio Xkembri saħaq kif din il-miżura ġiet sprunata mill-għarfien dwar l-importanza tal-konnettività diġitali, speċjalment fil-kuntest tal-pandemija. Peress li ħafna mill-lezzjonijiet bħalma nafu kellhom morru online, kien hemm ukoll diffikultà ta' ċertu studenti li mhux bil-fors setgħu jaffordjaw konnettività ta' internet veloċi b'saħħtu. Allura minkejja li forsi n-numri huma verament żgħar ridna li l-ebda xkiel ma jkun hemm fin-nofs għas-sistema edukattiva tagħna. Il-Ministru Ġustin Karwana qalet li din il-miżura tmur tfid mal-istrateġija tal-Gvern li jkompli jnaqqas ir-rata ta' studenti li jitilqu kmieni mill-iskola u mhijiex miżura iżolata. 50 ġranet oħra nkunu qed inniedu strateġija partikolari biex nittargettjaw l-istudenti li qed jitilqu kmieni. Ġifieri kien hemm politika diġà, però ġiet aġġornata wkoll fil-kuntest tal-effetti tal-pandemija biex nkunu iktar effettivi u effikaċi. Wieħed jista' jżur is-sit freeinternetvoucher.edu.mt jew iċempel fuq il-helpline 153 għal iżjed informazzjoni dwar din l-inizjattiva.